Bdiet titwaqqa' ċ-ċumnija l-antika tal-Power Station ta' Dellimara li hija l-ogħla struttura fil-pajjiż b'għoli ta' 50 sular u b'wiesgħa ta' 12-il metru. Minn barra ċ-ċumnija ser ikun qed jitwaqqaw ukoll l-impjant kollu tal-Power Station l-antika ta' Dellimara li kien jaħdem bil-heavy fuel oil u li beda jopera fl-1992. Il-bidu ta' twaqqih ta' dan l-impjant jaħbad eżatt mal-ewwel mitjum ta' din il-leġislatura. Iżda parti dan sar ħafna xogħol ieħor marbut mal-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna, kif jispjega l-Ministru responsabbli Joe Mizzi. Issa l-użu ta' heavy fuel oil hija garantit li daqshekk fil-pajjiż fejn jidħol għall-enerġija ħanitek. Barra minn hekk issa għandhom kontratturi għandhom sa sena massimu sa sena biex jismantellaw kemm iċ-ċumnija kemm il-boilers u l-affarijiet oħra li hemm ma' dal-impjant. Min barra l-ħidma li saret biex jitneħħa dan l-impjant is-sok tal-impenn tal-Ena Malta biex tilqa' żieda fid-domanda tal-enerġija. Fil-fatt minkejja li dan is-sajf pajjiżna kellu l-ogħla domanda għall-elettriku qatt irreġistrata li telet tal-469 megawatt, il-qtuħ tad-dawl xorta waħda kien minimu ħafna. Dan anke meta mqabbel ma' snin oħra kif jgħid iċ-Chairman tal-Ena Malta Frederica Zoppardi. Ma wkoll investejna bil-kbir fejn jidħol id-distribuzzjoni. Iva bnejna ċentri ġodda, bnejna substations, immodernizzajna l-equipment tagħna, edna kilometri ta' cables ġodda u bekk stajna nilqgħu għal din l-isfida ġdida. Ma jfissirx li wasalna. Baqalna. L-inġinier Zoppardi qal li l-kumpanija se tkun qed tiftaħ iktar ċentri ta' distribuzzjonijiet f'diversi naħat tal-pajjiż, filwaqt li ssaħħaħ dawk li diġà għandha u li għadhom qed jużaw teknoloġija antika. Dan qed isir sabiex il-klijent, jiġifieri l-poplu Malti u Awċi, jingħata l-aqwa servizz. Issa qegħdin fl-aħħar fażijiet biex nikkonkludu iċ-ċentru tal-imrieħel kif ukoll dak ta' Rikasli. Imma se nkunu qegħdin nifukaw fin-naħa ta' Taslima u Paċevin kif ukoll anke n-naħa ta' Witilajn. Aħna nafu li dawn huma nħawi li domanda żdiedet forsi ftit iktar anki minn postijiet oħra fil-pajjiż, u għaldaqstant inħass il-bżonn li ninvestu anki f'dil-erja tal-pajjiż. Intant bħalissa qed jiżżarmaw ukoll l-aħħar ftit strutturi tal-Marsa Power Station li twaqfet għal kollox fl-ewwel xhur ta' din is-sena.